L-investigazzjonijiet tal-Pulizija bħalissa huma iffukati fuq il-kawża tal-isplużjoni li seħħet fil-Kamra tan-Nar fl-Arb. 3 splużjonijiet f'temp ta' sija li swew il-ħajja ta' George Gatt magħruf bħala Tamarozz ta' 55 sena, ta' Giuseppe Cini ta' 75 sena, it-tnejn mill-Fontana, kif ukoll ta' Mario Gauci magħruf bħala iċċaqnu minn Munxar illi għandu 57 sena u Brian Portelli ta' 25 sena minn Nadur. One News huwa informati li t-tlieta filgħodu il-qraba ta' l-4 vittmi issejħu sabiex jagħmlu l-eżamijiet ta' DNA ħalli imbagħad jitqabblu mad-DNA tal-fdalijiet. Ġara darba jsiru magħrufa dawn ir-riżultati u bekk jiġu kkonfermati b'ċertezza ta' min huma l-fdalijiet li instabu, il-Maġistrat tawtorizza d-difna. One News tkellem ma' membru tal-Kumitat kif ukoll ma' ħabib ta' Mario Gauci illi spjegalna fejn kienu l-4 vittmi fil-ħin tal-isplużjoni. Dinja l-pjanta tal-Kamra tan-Nar li għaddu kif ġara l-inċident. Dinja l-kċina hawnhekk, sejħula l-kċina. Fejn instabu George Gatt u Joseph Cini. Dan il-workshop fejn kien hemm Mario qed jaħdem u Brian kien qed x'imkien hawn qed jaħdem x'imkien hawn. Fil-fatt hawnhekk instabu l-pożizzjoni tagħhom. Jispjega wkoll kif il-Kamra tan-Nar hija waħda sigura. Dawn it-tliet kmamar ġew demolish jiġifieri qawwi tlieta, però il-ballroom li jissoltu t-tilla waħda din għadha hemmhekk jiġifieri ma ġrala xejn u dan il-bastol ma ġralu xejn. Il-fatt li ma ġralu xejn dan għax għandu l-ħieta mubnijin tajjeb skont ir-regolamenti tal-liġijiet li għandna issa. Allura bil-protezzjoni li fihom dawn il-kmamar għalkemm li bimmin kienu miftuħin xorta ma tarux. Din it-traċedja ħallit diversi ħbieb ta' Mario Gauci imbikmin, l-iktar wieħed Angelo Parnis il-Lewżu, l-ikbar ħabib ta' Mario. Konna niftehmu ħafna ilu, konna ribta kull xejn. Tlift li kulħadd jien għalija, tlift li kulħadd. Nixtieq qiegħed fostna ma nistabna ġew iġġibuh. Jena tlift li kulħadd, jien tlift lilu. Fil-Munxar, One News tkellem ma' ħbieb oħra ta' Mario il-koll imbikmin bit-telfa. Missa li jemmu mhux naraħ iktar u ħadd tispjeċut. Ħafna xogħol kbir għalija kien. Ħafna xogħol kbir. Kan raġel tal-ġen, ma kalax bħalu miskin, id-dispjaċini. Mario kien ħabib ta' veri ma kellek xi tgħid ħażin fuqu, kien tifel tal-ġen, imma tal-fakara. Mario għalina kien jisew mhux aktar moħħuna, kien jisew l-misser tagħna, speċjalment jien kien dejjem fejnej, ġar garax, telfa kbir għalija. Il-traċedja tal-ħadd fetħet mill-ġdid id-diskussjoni dwar il-lob tan-nar. F'Għawdex kien hemm 4 kmamar tan-nar li issa spiċċaw 2, waħda fl-Arb u oħra fis-Sannat. Mill-1981 il hawn f'Għawdex kien hemm 8 inċidenti li swew il-ħajja ta' 11 persuna.